Quddiem l-Imħallef Giovanni Griscti nhar il-Ħamis li ġej Vincent Muscat imlaqqam il-Koħħu se jibda għaddej ġuri akkużat bl-attentat ta' qtil doppju ta' żewġ Pulizija u b'hold up, reat illi seħħ aktar minn 11-il sen ilu fil-head office tal-HSBC. Fil-ġuri li ġie differit diversi drabi ġew imħarka qatt ta' xhieda fosthom il-Ministru Carmelo Abela li ilu jissemma brabta mal-każ. U issa qed jintalab biex jagħti d-depożizzjoni tiegħu wara li kien majjed mill-Pulizija biex jirrispondi għal att ta' domandi dwar l-allegat involviment tiegħu f'din is-serqa. Meta kien tressaq il-qorti Vincent Muscat ta' 60 sena flimkien ma' Debono kienu ffaċċaw 18 l-akkuża inkluż l-attentat ta' qtil ta' żewġ uffiċjali tal-Pulizija, hold up, attentat ta' serq u l-eżammew 3 uffiċjali tal-bank kontra r-rieda tagħhom. Ma' Vincent Muscat u Darren Debono b'mod separat kien tressaq ukoll Fabio Psajla minn Santa Venera, magħruf bħala il-ġeneral li allegatament kien spara ma' 60 tir fil-preżenza tal-Pulizija u li għamel ħsara ta' eluf ta' euro fuq qatt ta' karozzi li kienu parkjati viċin il-bank. Il-qorti kriminali qed tikkunsidra wkoll jekk taċċettax li uffiċjali tal-Pulizija li sofrew minn post-traumatic stress disorder wara s-serqa ma jixdux fil-każ. Intant l-eks kuntistabli tal-Pulizija Kenneth Ċangura li kien xogħol dakinhar talab li ma jixidx quddiem il-ġurija u kien diġà xehed waqt il-kumpilazzjoni tal-provi fl-2010 fejn kien qal lill-qorti li kien mar fil-post biex investiga rapport ta' karozza suspettuża qrib iċ-ċentru HSBC f'Ħalqormi. Kif tela t-taraġ barra l-bini, 3 irġiel libsin il-biesi u parrokki kienu niżlin. Kif sabu ruhom wiċċ imwiċċ mal-Pulizija, it-3 irġiel daru ħesrem u ġrew lura lejn il-binja. U kien xehed ukoll li kien spara żewġ tiri ta' twissija fl-arja, iżda meta nduna li kienu qed jisparaw lejh beda jirritorna n-nar. Il-kuntistabli qal li u sieħbu qalu lill-control room li kienu sfaw vittmi ta' tiri sparati lehom u talbu għal rinforzi. Ċangura qal li kien għatt mal-61 tir waqt l-isparaturi huwa kien spara 17-il tir u sħabu 14 oħra. Waqt l-isparaturi Kia Sorrento kienet waqfet quddiem il-bank u 3 suspettati daħlu jiġru fija u ħarbu. L-avukati Franco Debono u Roberto Montalto se jkunu l-avukati difensuri ta' Muscat waqt dan il-ġuri. Il-prosekuzzjoni se titmexxa mill-avukati Giannella Busuttil u Francesco Refalo mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali.